Klimi bez dan ta' Ġesu għax min jaf kemm fir-rabja ngħidu affarijiet lil xulxin. Ġifa, ibla, ħalina dawn huma soft. Aħna meta nirrabjaw għal xulxin nużaw kliem ħafna iżjed avventurus u l-immaġinazzjoni tagħna propju bla qies. U kultant nitfgħu xi dawwa l-ewwel hemm għall-effett. Donnu meta nkunu rrabjati għal xulxin trikki trakk il-ħin kollu. Min jobod diġà beda jduq l-infern. Għalih innifsu, għal ta' madwaru u għal ħutu. Tilef il-paċi, tilef l-irqat u beda jgħix fl-infern. Ġesu qed jipprova jgħinna nintrefu mir-rabja xulxin. Jħossok tgħidli ma jiena bir-raġun nirrabja mhux b'kapriċċ. Ir-rabja hija l-ewwel riżultat tal-uġigħ. B'xi mod hija xi ħaġa li wieħed jifhimha. Ma se nagħmel biha d-rabja? Se nħalliha tirkibni? Se nħalliha tavvelena l-qalbi, tikkankra ġo ruħi? Ġesu qed iwissina minn dan il-periklu li mhux żgħir. Il-mulej jgħidilna qegħdin fi triq bħalissa l-aħwa. Il-kol kemm intom resqin lejn l-imħallef irranġaw fi triq. L-imħallef jieħu pjaċir bikom ukoll ikollu inqas xogħol, il-mulej. Għaliex jekk tiġi quddiem mbagħad. Nitolbu l-grazzja aħna wkoll mill-lejla nibdew niċċelebraw dil-festa kbira tal-qalb ta' Ġesu, ma Ġesu mhux softi. Ġesu fejn tidħol l-imħabba ta' bejnietna huwa ċar u eżiġenti. Ntolbuk mulej tfehmna kemm importanti għal qalbek l-imħabba ta' bejnietna u l-maħfra ta' bejnietna.